taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Ej, hawn mhux il-kċina. Issa s-sena għamlu. Naqraw storja minn waħda minn dawara. Il-ktib jizmu l-pinna msaħra tan nannu u stejjer oħra. La qegħdin naqraw il-ġardinar. Bniedem biżel daqs George il-ġardinar ma kontx issib. Kulħadd kien iqabbad lilu. Kien jgħix fraħal ċkejken fin-nofsinhar ta' Malta. Ġuvni kwiet u tal-affarijiet tiegħu. Kapaċi ħafna f'xogħlu, kien jaf jikteb u jaqra, imma fil-matematika kien diżastru. In-numri kien ħawwadhom wisq, speċjalment meta jaqbes in-numru 20. Jum fost l-oħrajn, iċempillu s-Sur Philip fil-għodu kmieni. George, għandi bżonn pjaċir minn għandek, jekk jogħġbok. Il-ġnien ta' qudiem il-villa għandu bżonn żabra u tindifa. Waħda sew. Ħajkoll il-mistednin fil-5 tal-lejla u ma nixtieqx indaħħalhom qalb dik il-ġungla. Inħallsek doppju George, jekk taqdini dal-għodu? Qallu s-Sur Philip. Niġi fit-8 tajjeb għalik? Tajjeb ħafna George, imma jien m'iniex ser inkun hemm. Il-kanċell ħallejtu miftuħ. Aqbad u idħol. Ibda, toqgħodx tistennini. In-numru tal-bieb huwa 85. Iżbor sew u qaċċat kemm tista' mis-siġar. Neħħi l-ward kollu għax issa għadda żmienu u ma jdumx ma jerġa' jtella. Dwar il-ħlas, inċempillek il-lejla stess ma li jitlaq kulħadd. Kompla jgħidlu Filip. Grazzi Sur Filip, ħalli fidi. Wieġbu kuntent George. Kien se jitħallas doppju. Din qatt ma kienet. Beda l-ġurnata bit-tajjeb għalmenu. Wara li jaqdi lis-Sur Filip, kellu klijenta oħra. Irranġa l-ħin fuq il-mobile biex idoqlu u żgur ma jinsieħx. George ipprepara l-van blodda, deffes is-sellum twil kif seta u tella l-mutur tal-ħart. Issa, fil-għaxija mmur nerfaw fil-kamra li għandi l-għalqa. Ħaseb bejnu bejn ruħu. Kellu biċċa triq sew, għax is-Sur Filip kien mar joqgħod fit-tramuntana ta' Malta, fl-inħawi tal-Mellieħa. Ħasiblu kmieni biex jevita traffiku jsuq bil-galbu. Waqaf jixtri ftira u kafè minn gabbana u kompla fi triqtu. Dak x'kien? Aħjar immur.